Il-Membru Parlamentari Ewropew David Casa talab lill-Bord tal-Accountancy biex jirtira l-Warrants ta' Brian Tonna u Karl Cini. Nexia Biti hija l-Mossack Fonseca ta' Malta. Brian Tonna u Karl Cini ilhom fiċ-ċentru tal-korruzzjoni serja u ħasil tal-flus mill-2013 u ma kellhom ir-rwol ewlieni f'kull rivelazzjoni tal-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus mid-dokumenti tal-Panama Papers kif ukoll fil-konklużjonijiet tal-investigazzjonijiet FIU. Dan qalu Casa biex tiġi investigata l-imċiba ħażina taż-żewġ persuni msemmija u qal li fil-każ ta' Pilatus Bank qed jidher biċ-ċar il-ħsara kkawżata bħala riżultat tan-nuqqas tal-korpi regolarji li kellhom jaġixxu kontra l-bank innifsu. Casa żied jgħid li l-operat kontinwu ta' Nexia Biti u b'mod partikolari l-fatt li Karl Cini u Brian Tonna għadhom jipposjedu l-warrants tagħhom minkejja l-evidenza kbira kontra tagħhom hija raġuni għal tħassib kbir u theddida għall-integrità tal-professjoni tal-accountancy. Flimkien mal-istqarrija, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew ta' evidenza kontra Tonna u Cini u qal li kien lest li jippreżenta d-dokumenti u l-provi kollha fil-pussess tiegħu lill-Kumitat Dixxiplinarju.